Tul il-jum tal-ħadd fil-Lascaris War Rooms il-Belt Valletta, il-pubbliku għandu l-aħħar ċans biex jerġa' jgħix parti mill-esperjenza tal-gwerra 75 sena wara l-konvoj ta' Santa Marija. Dan ix-xelter iżuruh mal-100,000 persuna fis-sena huwa wieħed mill-aktar siti ta' wirtartna popolari mal-pubbliku fejn min ikun hemm jissaħħar mill-Fighter Operation Room. Mario Farrugia, il-kap eżekuttiv ta' wirtartna, spjega kif din kienet tintuża tul l-aħħar gwerra dinjija biex tikkoordina d-diviża tal-ajru fi żmien meta Malta kienet tkun assedjata. Qabilha kien hemm waħda illi fil-fatt illum għadha teżisti però kienet ġiet modernizzata wara l-gwerra ftit distanza l bogħod. It-tnejn kienu jservu għall-istess ħaġa. Daw kienu jservu sabiex l-informazzjoni kollha illi kienet tidħol permezz ta' radar, jiġifieri kien ikollok early air raid warning sewwa li ġej l-għadu jattakka gżira. Dik kienet tidħol f'din il-kamra, tiġi plottjata jew fuq il-mejda jew nkella fuq it-toad board, dak l-iskrin kbir li hemm mal-ħajt, u permezz tal-informazzjoni li kienet tkun plottjata, il-kontrollur kien ikun jista' jiddeċiedi dak il-ħin x'tip ta' miżura ħajjeħu ħalli jkun jista' jkumbatti naturalment l-attakki tal-għadu. Il-post jinżamm fl-aqwa kundizzjoni. Bat ta' proġetti ta' restawl tul is-snin poġġoh fil-pożizzjoni tal-lum. Iżda tifkiriet storiċi bħal ta' dawn il-jiem iżommu ħaj. Se nkunu qed nagħmlu wirijiet f'din il-kamra u nuru kif kienet taħdem. Se jkun naturalment spjegi u dal-affarijiet ħalli l-pubbliku jitgħallem ukoll kif kienet tiffunzjona il-difiża aerja ta' Malta. Fost il-persuni li attendew biex jaraw dan ir-reenactment storiku kien hemm il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici, fejn faħħar din l-inizjattiva li ħarġet biha l-Fondazzjoni Wirtartna biex il-poplu Malti jgħix b'mod ħaj l-istorja ta' pajjiżna.